disgustanti. Ekka tiġi deskritta l-imġiba tal-Prim Ministru Robert Abela minn Mary Grace Xiberrasi li tilfet lill-missiera fit-traċedja tal-Umel Farud lura fl-1995. Dan kif intervista mal-ġurnalist Dione Borċ bint Angelo Xiberras minn Ħażabbari li fit-3 frar ta' 29 sen ilu li fħajtu fl-imkien ma' 8 oħrajn f'esplużjoni fit-Tarzna esprimiet id-dispjaċir tagħha l-fatt li għal-gwadan politiku tiegħu Robert Abela zeffen din it-traċedja fin-nofs. Il-ħadd fil-għodu Robert Abela prova jgwadanja punti politiċi billi minflok għażel li ġiel il-ministri tiegħu jerfgħu responsabilità politika brabta mal-mewt ta' Jean Paul Sofija għażel li juża il-mewt ta' 9 min-nies fit-traċedja ta' 30 sena ilu. Fakkarhom fuq meta f'inċident wieħed tilfu ħajjithom 9 ħaddiema. U dakinhar ħbib tiegħi kienu għamlu inkjesta ma mamluwix pubblika, kienu għamlu inkjesta fil-Magħluq. Għamlu inkjesta amministrattiva, sejħu l-inkjesta marittima, u kien hemm 3 esperti fuqha dakinhar. Madankollu ma huwa veru xejn illi l-inkjesta msejħa mill-gvern ta' dak iż-żmien kienet saret fil-Magħluq kif attendew għaliha kemm il-qraba kif ukoll diversi ġurnalisti konferma li waslet saħansitra minn Mary Grace infisha. Issa ftakar fihom da. Issa hemm il-provi hemm l-iswed fuq l-abja kien hemm l-inkjesta. Damet kważi sena sejra l-inkjesta. Jaf x'inhu jgħidha jew għax issa irid jipprova għax ġara li ġara ħajprova jżeffel lil-disabitni fin-nofs għal-gwadan tiegħu. Mhux vera, l-inkjesta saret fil-miftuħ, mhux fil-Magħluq. Jatenniet li l-aġir tal-Prim Ministru kien disgustanti u rribattiet li dik l-inkjesta marittima seta' jattendi għaliha kulħadd. Semmina li ħaġa disgustanti għall-aħħar. Daw se biex jigwadanjaw da għax inkjesta saret fil-miftuħ u seta' jattendi kulħadd. Brabta madankollu staqsejna lis-Segretarju Parlamentari Glenn Benningfield li propju fil-95 kien ġurnalist mal-Midja Laburista u mera għal kollox dak li qalet Xiberrasi kif baqa' jinsisti li l-inkjesta kienet fil-Magħluq. Arminek sostna li Robert Abela ma kienx insensittiv għax zeffen li d-9 vittmi u qrabathom fin-nofs ġerħa li fetaħ għal-gwadan politiku tiegħu biex jipprova jagħti l-ħażin li jagħmel u ta' madwaru. Taħseb li kien insensittiv jumejn ilu l-Prim Ministru bid-diskors li qal. F'liema stanza. Meta semma l-vittmi tal-Umel Farud. Ma naħsibx li f'dik iċ-ċirkustanza kien insensittiv. Francisco Latania, Net News.